Fl-aħħar kwarta din is-sena mistennija tidħol fis-seħħ inizjattiva ġdida bil-għan li tkun ta' appoġġ għal persuni b'diżabilità biex tittejbilhom il-kwalità tal-ħajja u tippromovi l-inklużjoni tagħhom f'kull aspett tas-soċjetà. Din l-inizjattiva b'isem ta' Skill Up Unit se tħaddem mill-Aġenzija Support fih dan il-Ministeru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat. Dan tħabbar mill-Ministru responsabbli Ġulja Farrugia waqt il-programm Awla mxandar fuq One. Minn kidba ta' CV kif tpoġġi għall-intervju, it-taħriġ biex taqbad it-trasport pubbliku li huwa importanti wkoll li il-persuni b'diżabilità ikunu u jmexxu ħajja indipendenti, imma wkoll li aħna nkomplu naħdmu jitfit mal-ġenituri għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-ġenituri ħafna drabi jkollhom il-biżgħat tagħhom. Fil-fatt din inizjattiva ġdida bris persuni b'diżabilità mifruxa fuq 4 programmi speċifiċi. L-ewwel programm Way to Work Program għandu fil-mira tiegħu persuni b'diżabilità l-età tagħhom tvarja minn 16 sa 40 sena u li qegħdin jirċevu biss għajnuna ta' diżabilità jew l-għajnuna għal diżabilità severa mis-sigurtà soċjali. Dan il-programm ta' 6 xhur b'sessjonijiet taħriġ mifruxin fuq 4 fil-ġimgħa u maħsub biex jgħin individwi b'diżabilità biex jippreparaw lilhom infushom aħjar għal opportunitajiet ta' impjieg. It-tieni programm Self Skills Program u wieħed li jvarja minn xahar għal 6 xhur u jipprovdi appoġġ personalizzat li individwi li jkunu qegħdin ifittxu kif jiżviluppaw ħiliet essenzjali. Skills for Life Program it-tielet programm jiffoka fuq il-bini ta' ħiliet essenzjali tal-ħajja biex jgħinu lill-individwu jgħix aktar indipendenti fuq il-qasam tal-ħajja. Ir-raba' programm Skills Up Awareness Program u maħsub għal istituzzjonijiet edukattivi u professjonisti, ġenituri jew qraba u persuni li jieħdu ħsieb persuni b'diżabilità u professjonisti interni u esterni tal-NGOs.